Il-Gazzetta llum tal-ħadd irrapportat li s-Sindku Nazzjonalista tal-Arb David Apap Aġus u ħuħ Frankie Apap mistennija jitresqu l-qorti fi frar li ġej. Dan għaliex jidher li l-Pulizija għandhom biżżejjed provi u evidenza biex takkużhom b'każi ta' użura ta' kważi €1,000,000. Lillum tgħid li s-Sindku u ħuħ kienu konfidenti li ma kinux se jittieħdu passi fil-konfront tagħhom u għamlu pressjoni biex il-każ ma joħroġx fil-pubbliku. Il-Gazzetta kwotat sorsi li jgħidu li fl-aħħar snin kien hemm bosta rapporti simili kontra s-Sindku mal-Pulizija ta' Għawdex iżda li qatt ma tieħdet azzjoni. Frankie Apap hu s-Sindku tal-Arb li wkoll ġie mressaq għal xi żmien serva bħala uffiċjal tal-Pulizija f'Għawdex. Il-Gazzetta llum tgħid li l-eks Pulizija għandu ċertu saħħa mal-korp ġewwa Għawdex u għaldaqstant jidher li t-taħrika tal-qorti kellha tittella' Għawdex minn pulizija minn Malta. Il-każ imur lura s-sena 2006 fejn il-vittma ma setax iħallas il-flus li ġie misluf b'rata għolja minn Apap tant li sellef iktar flus mill-qraba tiegħu u saħansitra jidher li biddel ir-residenza minħabba theddid li sar fil-konfront tiegħu.